Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Għall-oppożizzjoni, Malta kienet tkun mal-180 megawatt nieqsa minn kemm għandha bżonn enerġija biex tagħti provvista tal-elettriku għal pajjiż. Dan il-fatt innotatu fil-Parlament it-tlieta filgħaxija l-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari fosthom mid-Deputat Nazzjonalista Market Nisamut. Lil kelliem għall-Enerġija ta' Bernard Grech, il-Ministru Dalli saħqet kif għall-Oppożizzjoni Nazzjonalista l-interkonnektor kien ikun biżżejjed biex jiġġenera l-enerġija li għandu bżonn il-pajjiż, iżda dan il-Gvern jemmen fid-diversifikazzjoni tal-enerġija. Nirringrazzja l-Bambin mhux Inġinier Lena Malta għax li kien għalih saftit ilu inti qed li Lena Malta u saqsi sħabek stess kienet tgħaddi mill-impjant il-ġdid, immaġina kieku ġara xi ħaġa kemm kienet se tgħaddi Lena Malta. U nispjegalek u ntik naqra numri. Illum il-ġurnata għandna kapaċità tal-enerġija li tilħaq is-750 megawatt. Li stennejna lilek illum il-pajjiż għandu bżonn madwar 580 megawatt biex jgħaddi, li kieku għadna nistennew lilek taf kemm għandna llum 400 megawatt għax saftit ilu għajt tgħid li l-interkonnektor biżżejjed. Dr. Dalli saħqet li l-Gvern huwa kburi b'kull sors tal-enerġija għaliex jaqdi l-ħtiġijiet tal-pajjiż fosthom l-interkonnektor b'elettriku James Għalija u l-impjant il-ġdid li jaħdem b'sors ta' enerġija iżjed nadif mill-heavy fuel oil ta' żmien Gonzipien. Quddiem anki ħsara momentarja fl-interkonnektor fl-Italja waqt maltempata li bħala proċedura l-ħażna mal-impjant il-ġdid f'Dellimara ma kienx possibbli li tibqa' sorġuta fil-port, l-Oppożizzjoni saħansitra nfexxet tajjar il-ħaddiema tal-Ene Malta li waqt l-istess maltempata kbira li laqtet il-pajjiż assiguraw mill-ġdid provvista tal-elettriku fi żmien qasir. Jiena minn hawnhekk insellem lit-tim kollu tal-Ene Malta għaliex kontrarjament tal-onorevoli kollega mhux se ngħajjarhom pupazzi għax hekk għajjartuhom lill-ħaddiema tal-Ene Malta pupazzi. U mbagħad meta ġibdulek l-attenzjoni provajt tibdilha. Aħna kuntenti bil-ħaddiema tal-Ene Malta għaliex bis-saħħa tagħhom konna sitwazzjoni fejn jekk żviluppat ħsara fin-naħa ta' Raguża bis-saħħa tal-ħaddiema tagħna irnexxielhom jagħtu l-provvista tal-elettriku lill-pajjiż f'temp ta' siegħa u nofs.